Il-privileġġ parlamentari jgħin lid-deputati biex jirrappreżentaw lin-nies fil-Parlament imma jista' jintuża wkoll biex isir l-abbuż u għalhekk jeħtieġ attenzjoni. Għalhekk dan id-deputat Claudette Buttigieg f'intervista ma' Il-Mument dwar l-ewwel jiem ta' ħidma bħala deputat Speaker tal-Parlament. Il-privileġġ parlamentari però jista' f'ċertu sitwazzjonijiet jgħinek biex tagħmel ċertu argumenti. Imma jista' jkun perikolus. Għaliex inti tista' tirreferi għal nies li fil-fatt ma jistgħux jiddefendu ruhom. U allura rridu nsibu fine line hemmhekk bejn dak li fil-fatt huwa il-privileġġ u dak li jista' jkun abbuż. Dwar ix-xogħol tad-deputati fuq bażi full-time, Claudette Buttigieg qalet li hemm interess fost id-deputati biex jeqilbu full-time imma d-deċiżjoni għandha tkun volontarja. Naqbel li jkun hemm MPs full-time, però naqbel li jrid ikun hemm għażla. Fis-sens illi jista' jkollok MPs illi għandhom commitment ta' karriera li ma jħossux li għandhom jiċċaqalqu minnu bħalissa. Jiena ma naħsibx li kulħadd jinteressah li jkun full-time, però hemm grupp sostanzjali ta' nisa u irġiel li huma membri parlamentari li jinteresshom u li jixtiequ li jkunu full-time. U naħseb li dawn għandhom jingħataw din l-opportunità. Xejn naħseb li l-poplu jixraqlu li jkollu almenu grupp ta' membri parlamentari li qed jirrappreżentawh li qegħdin jagħmlu dmirhom fil-Parlament u fil-Kostitwenza minn filgħodu sa flaxija. Mistoqsija dwar l-imġiba fil-Parlament, Claudette Buttigieg tkellmet dwar l-importanza li jinħatar kummissarju għall-standards u li jkun hemm aktar rispett bejn id-deputati, imma fuq kollox huwa l-istil ta' politika li għandu jħollu jorbot. Jiena naħseb ukoll l-istil ta' kif aħna nagħmlu l-politika. Jiena m'iniex persuna li nħobb nikkonfronta, ma jfissirx li ma nikkritikax u ma jfissirx li ma nużax ton qiebes, imma m'għandekx tkun aggressiv fil-Parlament biex tagħmel il-punt tiegħek. Sfortunatament ġieli ninnota li jintuża ton aggressiv anke meta naqblu u nibda ngħid imma għalfejn. Imma li inti tesiġi ir-rispett ma nistgħux nippretendu li n-nies jirrispettaw lilna jekk aħna ma nirrispettawx xulxin. U dwar l-irwol tal-Speaker jew deputat Speaker biex iżomm l-ordni b'mod imparzjali, Claudette Buttigieg tgħid li dan huwa essenzjali. Mingħajr ma trid qisek kważi lil tan-naħa tiegħek tispiċċa tiġbdilhom l-attenzjoni qabel ma tpoġġi fuq is-siġġu, isma' iġġalnix nwaqfek, iġġalnix nagħmel affarijiet li ma rridx, imma jekk iġaluk ikollok tagħmilhom. Jiġifieri trid tiġbed l-attenzjoni ta' kulħadd. Claudette Buttigieg qalet ma' Il-Mument illi laqet b'sodisfazzjoni d-deċiżjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil illi jaħtara bħala deputat Speaker u filwaqt li rringrazzjat lil ħaddiema tal-Parlament tal-kooperazzjoni li sabet sissa u wedet impenn sħiħ f'din il-kariga.